Ħafna mill-Istati membri tal-Unjoni Ewropea ma kinux disponibbli fis-solidarjetà tagħhom ma' Malta għal dan il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia waqt laqa informali tal-Kunsill tal-Affarijiet Interni u l-Ġustizzja fis-sezzjoni tal-Intern f'Ateni l-Greċja. Il-Ministru Mallia qal il-mekkaniżmu volontarju u l-koordinazzjoni tar-responsabilità biex jagħtu l-kenn lill-immigranti bejn l-Istati membri tiġi analizzata u żviluppata fil-kuntest tal-ħolqien ta' sistema tal-Ażil Komuni Ewropea. Il-Ministru Mallia qal li t-tifsira tas-solidarjetà bejn l-Istati Membri Ewropej ġiet minsija speċjalment mal-pajjiżi bħal Malta li rat wasla sostanzjali ta' immigranti regolari li dejjem baqgħu jiżdiedu sena wara sena. Huwa qal li għalkemm il-Kummissjoni Ewropea nnediet iż-żewġ proġetti ta' rilokazzjoni ta' immigranti għal Malta, l-effett tagħhom kien limitata għaliex l-Istati Membri ma orewx solidarjetà u nħbew wara l-iskuża tal-aspett volontarju. Huwa qal li dawk l-immigranti li kellhom jitilqu minn pajjiżhom u li għandhom bżonn ażil u li riskjaw ħajjithom fil-baħar biex isibu ħajja aħjar fl-Ewropa mhux bil-fors selqu pajjiżhom volontarjament. Il-Ministru Mallia qal li ma nistgħux ninsew id-diskussjonijiet intensivi li saru wara traġedja fejn tilfu ħajjithom mijiet ta' persuni fil-Baħar Mediterran. Il-miżuri identifikati mit-Task Force ġew approvati mill-kapijiet tal-Istati u l-Kunsill Ewropew u ġew adottati f'Diċembru li għadda. Il-Ministru Mallia sostna li issa li għadda xahar il-Kummissjoni Ewropea trid tgħidilna l-passi li jmiss biex tipprevedi f'dan ir-rigward. U għazit jgħid dawk l-immigranti li jgawdu mill-protezzjoni internazzjonali għandhom ikunu jistgħu jiċċaqalqu b'mod ħieles l-Unjoni Ewropea kif ukoll għandu jkun ikkunsidrat rikonoxximent reċiproku ta' deċiżjonijiet li jittieħdu rigward il-protezzjoni internazzjonali.